Ninsabu nkwetati minħabba l-kriżi illi għaddej minnu l-Kulleġġ San Albert. Ninsabu mħasba bir-reperkussjonijiet koroħ fuq il-idna. Sostnu dan fitra miftuħa indirizzata lill-Ministru tal-Edukazzjoni Clifton Grima diversi ġenituri illi uliedhom jattendu l-Kulleġġ ta' San Albert fil-Belt Valletta kif fi klimi besu emozjonanti huma stqarrew li jinsabu nkwetati dwar is-saħħa, is-sigurtà u l-benesseri ta' uliedhom. U ma saħqu li jinsabu konxji li kważi kwart mill-membri tal-istaff tal-kulleġġ taw ir-riżenja tagħhom u jinsabu konxji wkoll illi mill-bidu tas-sena akademika is-sitwazzjoni marret għallar ħafna. Ġenituri sostnu li jinsabu nkwetati ferm illi uliedhom qed jitilfu numru kbir ta' sigħat ta' tagħlim bl-indikazzjonijiet illi qed jingħatalhom huwa li se jitilfu ħafna iżjed lezzjonijiet fil-jiem illi ġejjin. Fil-waqt li insistow illi dawk l-istudenti li għandhom bżonn lajnuna fil-proċess ta' tagħlim huma l-aktar żvantaġġati minn din is-sitwazzjoni huma saħqu illi m'għandhomx stampa ċara u trasparenti fuq kollox l-ebda garanzija illi s-sitwazzjoni se tkun qed tiġi solvuta mill-aktar fis. Għalaqstant qalu li qed jibżgħu illi fi ftit ġimgħat is-sitwazzjoni tista' tikkollassa kollox għad-detriment ta' uliedhom. Għalhekk huma appellaw lill-Ministru tal-Edukazzjoni u l-awtoritajiet konċernati sabiex jintervjenu mill-aktar fis. Ankollu beda waqt il-vaganzi tas-sajf meta l-eks surmas tal-Kulleġġ Marju Mallija tkeċċa wara disgwit ma' tmexxija tal-Kulleġġ San Albert. Net News tkellem mar-rettur tal-Kulleġġ Fader Aaron Zara fejn saħaq illi tmexxija tal-Kulleġġ San Albert il-Kbir hija kompletament iffukata fuq l-ingaġġar ta' għalliema u ħaddiema ġodda biex jassiguraw illi l-operat tal-kulleġġ ikun ta' kwalità kemm jista' jkun tajba. U insista li preżentament għaddejjin bl-interviews biex jiġu ngaġġati ħaddiema ġodda dan isiru wkoll f'kollaborazzjoni mas-Segretarjat tal-Edukazzjoni Nisranija u anke mal-Ministeru tal-Edukazzjoni. U insista li l-istudenti jibqgħu l-ogħla priorità. President tal-Unjen tal-Għalliema Marco Bonnici min-naħa tiegħu insista illi l-iskola qed titmexxa b'inkompetenza kbira u li qed ħabat wiċċa ma' kriżi kbira l-ar waħda fl-istorja tal-iskejjel tal-Knisja f'Malta. Wasaħa illi r-rettur issa qed idur kontra l-impjegati tiegħu minflok jammetti l-limitazzjonijiet li għandu. Tant matul il-jum il-qorti ċaħdet mandat tar-rettur Fader Aaron Zara u rriżulta li l-MUT għandha id-dritt li tipproteġi lill-membri tagħha permezz ta' azzjonijiet industrijali.